Iskrapjart fit-tela ta' Triq Garibaldi fil-Marsa li fil-21 ta' Novembru li għadda nħakmet minn nirien u impenjat lil diversi membri tal-Protezzjoni Ċivili għal iżjed minn 24 sija sakemm ġabu s-sitwazzjoni taħt kontroll, jirriżulta li għandha storja ta' nforzar u multi li ġew imposti fl-aħħar snin minħabba ksur ta' regolamenti. Il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Indafa Pubblika, Miriam Dalli, ippreżentat fil-Parlament dokument uffiċjali mill-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi l-ERA li juru l-azzjonijiet kollha li ttieħdu matul is-snin fil-konfront ta' din l-attività kummerċjali. Jirriżulta li scrapyard li qed topera permess għal żamma temporanja ta' materjal għal riċiklar u skart mhux perikolus u żarmar toġġetti speċifiċi elettroniċi u elettriċi iffaċċjat mal-75,000 euro f'multi fl-aħħar 6 snin. Hawnhekk, ix-xahar li għadda 20 ta' ħaddiema tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili kellhom jissiltu għal sigħat twal f'operazzjoni delikata sa minn kmieni filgħodu waqt li ntużaw eluf kbar ta' litri ta' ilma u fowm biex jintfew in-nirien. Waqt li kienet twieġeb mistoqsija parlamentari mid-deputata Rebecca Borch, il-Ministru l-Ambjent qalet li bejn l-2018 u l-2024 il-multi amministrattivi imposti dwar ksur tal-liġi tħallsu kollha kemm huma. Fost l-oħrajn, il-kumpanija li topera din l-scrapyard ġiet ordnata tieqaf topera sakemm tirregolarizza lilha nnifisha waqt li ġiet immultata kuljum sakemm intlaħqu r-rekwiżiti meħtieġa. Jirriżulta li dawn l-ordnijiet ġabu magħhom multi fl-ammont ta' 60,000 euro. Ma' dan, il-kumpanija nstabet ħatja ta' ksur fir-regolamenti dwar il-ġar u trasferiment ta' skart, nuqqas ta' rapportaġġ u ħruq ta' skart elettriku u elettroniku u ġiet timmultata mal-5,000 euro. Saru kol ġbit parzjali mill-ERA ta' 9,000 euro bħala garanzija bankarja brabta ma' ksur ta' kundizzjonijiet tal-permess.